Il-Kummissjoni Ewropea se tiffinanzja aktar minn 3 miljun u nofs euro biex jissoktaw l-istudji fil-proġett tal-pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Dan wara li f'Ottubru li għadda, l-Aġenzija tal-Enerġija u l-Ilma applikat għal fondi Ewropej biex tkompli tiffinanzja l-istudji li jaħtiġu jsiru brabta ma' dan il-proġett twil u kumpless. Il-proġett ta' Malta mhux biss ikkwalifika l-fondi, iżda ġie klassifikat l-ewwel wieħed minn fost 25 proposta oħra Ewropea. Dan ifisser li Malta se tingħata 50% tal-fondi eliġibbli. Fl-aħħar xhur bdew l-istudji biex tiġi stabbilita l-aħjar rotta fuq l-art imnejn jgħaddi l-pipeline qabel ma jitniżżel fil-baħar biex ikompli fir-rotta lejn Dellimara. Dan bl-iskop li l-pipeline li mistenni jkun twil madwar 160 km jieħu post it-tanker tal-LNG li bħalissa qed iforni l-gass lil power stations. B'reazzjoni, il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi laqa d-deċiżjoni tal-Kummissjoni Ewropea u qal li b'din id-deċiżjoni il-Gvern se jassigura li jimxi pass tajjeb fit-twettiq tal-pipeline tal-gass li jaqgħad lil Malta ma' Sqallija. Din id-deċiżjoni tfisser bla dubju li l-Kummissjoni Ewropea temmen bis-saħħa fil-valur ta' dan il-proġett. U b'din id-deċiżjoni se nkomplu nassiguraw li nimxu pass tajjeb it-twettiq tal-gass pipeline li jaqgħad lil Malta ma' Sqallija. Il-proġett tal-pipeline tal-gass għadda minn proċess leġislattiv min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea li għarblet proposti fil-qasam tal-enerġija u stabbilit il-pipeline tal-gass bejn Malta u l-Italja bħala proġett ta' interess komuni għall-Unjoni Ewropea.